Sitt każi ġodda ta' COVID-19 reġistrati f'pajjiżna fil-waqt li fl-aħħar 24 siegħa ħadd ma fieq mill-virus. Dan wassal biex il-każi attivi f'Malta u f'Għawdex reġgħu qabżu l-50 u issa jammontaw għal 52. Dawn in-numri joħorġu minn fost 2717 il-swab test li saru mill-awtoritajiet tas-saħħa. Matul din il-ġimgħa pajjiżna ra 30 każ ġdid ta' coronavirus li jfisser l-ogħla ammont ta' każi fl-aħħar 4 ġimgħat. Mhux ċar x'qed iwassal biex il-każi f'pajjiżna reġgħu qed jiżdiedu b'mod marġinali ta' meta wieħed jikkunsidra li għal ammont ta' ġimgħat il-każi kienu bdew jonqsu filwaqt li l-persuni mlaqma komplew jiżdiedu. Fil-fatt, fl-aħħar sigħat ingħataw madwar 4,000 doża tal-vaċċin bi ftit iktar minn 3,000 persuna minnhom huma kkunsidrati imlaqma b'mod sħiħ għal kontra l-virus. Dan wassal biex ingħataw aktar minn 675,000 doża u li minnhom kważi 330,000 persuna huma mlaqma b'mod sħiħ. B'xorti tajba fl-aħħar sigħat ħadd ma telef ħajtu kawża tal-virus biex bekk l-ammont totali ta' fatalitajiet tal-pandemija baqa' 420.